Millum tfal minn 10 snin il fuq sa anzjani jistgħu jieħdu sehem f'kompetizzjoni online li tħeġġeġ l-użu tal-prodotti lokali fi riċetti. Il-kompetizzjoni Sajjar Frisku Lokali titlob lil min jipparteċipa biex juża prodotti friski Maltin fl-ikel li jsajjar. Il-parteċipanti għandhom itellgħu ritratti u filmati tagħhom jixtru l-ikel Malti il-lista tal-ingredjenti u l-proċess tat-tisjir. L-aqwa 10 platti bl-aktar ammont ta' likes minn fuq il-paġna ta' Facebook Agrikoltura imorru quddiem il-ġurija biex jintażlu r-rebbieħa. Riċetti li jużaw prodotti ta' barra jkunu mill-ewwel skwalifikati. Il-kompetizzjoni tibqa' għaddija sas-7 ta' Jannar u hemm 4 kategoriji skont l-età. L-ewwel waħda għal tfal ta' bejn l-10 snin u 16-il sena li jridu jtellgħu l-filmati mal-ġenituri tagħhom. Imbagħad kategorija oħra għal żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-35 sena, kategorija għal adulti ta' bejn is-36 u s-60 sena u anzjani li għandhom aktar minn 60 sena. Waqt it-tnedija ta' din il-kampanja il-kok Bajrin Żarb kien qed isajjar riċetta tipika Maltija. Illum għandi l-braġoli hawnhekk hija xi ħaġa li tista' tagħmel faċli d-dar. Għandek tzalzett tal-Malti dir hija riċetta antika tan-nanna tiegħi. Ħobb nuża l-bacon il-bajda tzalzett tal-Malti, qatta kollox, naqa' tursin, ċanga, rrolja u għali mbagħad nżida bil-kappar, naqa' karfus, naqa' bażal kemm jista' jkun nuża l-prodotti kollha Maltin anke tzalz ħamra. U għaspiega l-importanza tal-użu tal-prodotti lokali fit-tisjir. Li għandek dejma ħjar bil-prodott Malti qed jieħdu frisk fis-sens. Il-ġurnata ta' qabel jew jumejn ilu tammar il-biċċerija u fi żmien ġurnata qiegħed għandek fi kċina ġi nħassar il-prodott frisk. Ta' barra anke jekk ikun frisk ġik minn barra ġifieri għandek it-triq biex mar il-fabrika. Mill-fabrika ġi hawn Malta, minn Malta ġik id-dar ara t-tul ta' żmien qabel ġi għandek il-prodott. Il-Ministru Anton Refalo qal li b'din il-kampanja il-konsumatur qed jiġi mejjun jagħmilha żliet aktar sostenibbli, fl-istess waqt li n-negozji jiġu mħeġġa jersqu aktar lejn is-sostenibilità u l-produtturi wkoll jitgħallmu jħaddmu prattiċi sostenibbli. Qegħdin nħejju kif diġà ħabbarna l-politika nazzjonali dwar l-ikel. Wara qegħdin nagħmlu din il-kompetizzjoni għaliex importanti li nsaħħu l-katina tal-ikel f'pajjiżna. Wara daqstant għamilna din il-kompetizzjoni biex iktar il-pubbliku jkun aware kemm importanti li tissajjar prodott frisku bnejn li huwa prodott Malti waħġi.